B'nefqa ta' 100,000 euro minn fondi nazzjonali, il-lunetta ta' San Franġisk li tinsab biswit il-post fejn isiru l-eżamijiet tal-karozza bdiet tiġi restawrata. Warritu li snin ġerbet ħsarat kbar u kienet fil-periklu li tajpa l-kollox. Mark Azzopardi, l-perit li qed imexxi dawn ix-xogħlijiet, spjega kif l-elementi u l-interventi umani li saru b'mod ħażin ħallew din il-fortifikazzjoni fi stat prekarju. Fil-fatt, partijiet kbar mill-faċċata ta' din l-istruttura laħqu ġarfu qabel ma beda x-xogħol fuqhom. Il-perit Azzopardi spjega li kawża ta' hekk kellhom jinbidlu numru kbir ta' ġebel. Dak il-ġebel li kien hemm naħħejnieh qed nużaw sa ġebel tal-qies. Il-qies kif suppost u qed insewwu l-ħsarat li kien hemm minħabba t-telqa, minħabba l-elementi, minħabba il-maltemp, eċetera. Ġifieri l-lunetta nduruha fuq l-erba' naħat u dan huwa l-bidu ħankomplu nduru dawra mejs magħha. Waqt li kienet iżur ix-xogħlijiet, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici stqarr li kieku ma sarx dan l-intervent, din il-lunetta li tagħmel parti miswar li jagħti għal fuq il-port il-kbir kienet se tintilef darba l-dejjem. Qal ukoll li dan il-proġett mistennijiet lesta sa wissu li ġej. Dan huwa wirt patrimonjali li kienet jitfarrak qed taraw il-partijiet tal-ġebel li diġà ntilef u li kieku aħna ma intervjenejx probabbli konna niġu fi press conference oħra u ngħidu affarijiet kompletament differenti. Minflok anke bis-saħħa tal-fondi li nagħtaw għalhekk is-surplus qed imur għand in-nies qed naraw kif bix-xogħol u bil-finanzi li nagħtaw nkunu nistgħu nagħmlu affarijiet illi bihom insalvaw il-wirt storiku ta' pajjiżna. Il-Ministru Bonnici qal ukoll li bħalissa d-Direttorat tar-Restawr qed jaħdem fuq 71 sit storiku madwar il-Gżejjer Maltin. Is-Segretarji Parlamentari Silvio Parnis u Deo De Battista laqgħu dawn ix-xogħlijiet u fakru kif fl-aħħar saru xogħlijiet kbar fuq il-fortifikazzjonijiet madwar il-port. Is-Sindku tal-Furjana Davina Sammutħili wkoll laqgħet dawn ix-xogħlijiet li fi kliema qed ikomplu jagħtu ħajja ġdida lil patrimonju Furjanis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.